Investiment ta' kważi 3,5 miljuni euro issarraf f'erba' vetturi ġodda tat-tifi tan-nar li se jingħaqdu mal-flott eżistenti tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Dawn il-vetturi huma ddiżinjati apposta biex joffru l-istess kapaċità li toffri vettura akbar, imma magħmula iżgħar biex taqdi aħjar il-bżonnijiet tat-toroq Maltin. Id-Direttur tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Peter Paul Colero spjega kif dan l-investiment se jsaħħaħ ir-riżorsi tad-Dipartiment biex ikun jista' jwieġeb aħjar u aktar malajr għasejħiet li jsiru fuq il-numru tal-emerġenza 112. Iktar ma trak ikun żgħir inqas istaġġar u daw qed jippruvaw isibu l-bilanċ. Ġifieri mhumiex li żgħar fire engines li għandna li huma żgħar minnhom, però dawk iż-żgħar iġorru ammont ridott ta' għodda. Din iġġor kważi daqs il-kbira, ġifieri tista' taħdem biha sakemm fire engines ikbar minnha jaslu fuq il-post. Dawn il-vetturi huma mamra b'teknoloġija moderna u jistgħu jintużaw f'diversi xenarji, inkluż nirien fid-djar, garaxxijiet u bin industrijali, speċjalment f'żoni urbani fejn ir-rispons rapidu huwa kruċjali. Dan quddiem eluf ta' każi kull sena, bħas-sena l-oħra pereżempju, meta d-Dipartiment wieġeb għal 6,638 sejħa għall-għajnuna. L-importanza tagħhom daw huwa li naqsu l-ħin li aħna naslu fuq l-inċident biex bekk nkunu nistgħu naslu aktar malaj u sitwazzjoni nikkontrollawha f'iktar qasir żmien. Fl-isfond tal-vettur il-ġodda, b'uffiċjali biswithom lebsin l-uniformi bl-elmu f'idejhom, il-Ministru għall-Internu Sigurtà Byron Camilleri qal li dan l-investiment jiforma parti minn pjan fit-tul biex il-pajjiż ikun dejjem ippreparat għal emerġenzi dejjem aktar komplessi bħalma kien quddiem il-maltemp fl-aħħar ġranet. Iċ-ċerimonja ntemmet bit-berik tal-vetturi minn Fader Anton Farrugia Pisani.